Il-Kummissjoni Elettorali fi stqarrija ħabbret li l-Pulizija se jibdew qasmu d-dokumenti tal-votazzjoni minn nhar is-Sibt li ġej. It-qassim se jsir kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 u d-9 ta' filgħaxija sal-11 ta' Mejju. Il-Kummissjoni qed tappella sabiex fid-dar ikun hemm persuna responsabbli illi ma tkunx taħt is-16 sena biex tirċievi u tiffirma d-dokumenti tal-votazzjoni. Kull votant se jingħata żewġ dokumenti, wieħed għall-elezzjoni tal-MPs u l-ieħor biex jiġu eletti rappreżentanti fil-kunsilli lokali. Biż-żewġ elezzjonijiet isiru fl-istess ġurnata, is-Sibt 8 ta' Ġunju. Waqt it-qassim tad-dokumenti tal-votazzjoni, in-nies se jintalbu jikkonfermaw li rċevew id-dokumenti billi jiffirmaw fuq il-mobile provdut mill-uffiċjal tal-Pulizija minflok il-ktejjeb li kien jintuża qabel. Dan għaliex fil-proċess ta' din is-sena qed tintuża sistema ġdida bbażata fuq application fuq il-mobile. Il-liġi elettorali tippermetti li rappreżentanti tal-partiti politiċi jakkumpanjaw l-uffiċjali tal-Pulizija waqt it-qassim ta' dawn id-dokumenti. Ir-rappreżentanti jkunu provduti biljett ta' awtorizzazzjoni maħruġ mill-Kummissjoni Elettorali sabiex jintwera jekk ikun hemm ħtieġa. Intant din il-ġimgħa fetħu n-nomini għal kandidati li se jkontestaw l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dawk tal-Kunsilli Lokali. In-nomini qed jintlaqgħu online jew fl-uffiċċji tal-Kummissjoni Elettorali sa nhar it-Tnejn illi ġej. Fl-ewwel ta' Mejju mbagħad ikun immiss appuntament importanti għall Partit Nazzjonalista fejn se titnieda uffiċjalment il-kampanja għal dawn l-elezzjonijiet.